Fix-xahar iddedikat ta' rikonoxximent tal-kondizzjoni ta' dimensja tnedew numru ta' standards li għandhom jirregolaw is-servizzi residenzjali li jingħataw lil persuni bid-dimensja fid-djar tal-anzjani. Dawn l-standards jistabilixxu l-livell mistenni ta' servizz li għandu jingħata lil dawn l-anzjani u jiżguraw li persuni bid-dimensja jirċievu l-aqwa kura possibbli. L-għanewlieni huwa li persuni bid-dimensja ikollhom l-istess dritt tal-kura ta' kwalità pa' residenti li m'għandhomx dimensja u dritt għal salvagwardji addizzjonali minħabba ċ-ċirkostanzi tagħhom. Fost dawn l-istandards hemm dak li dawn il-persuni jkollhom lil xi ħadd maħtur legalment biex jirrappreżenthom u jieħu d-deċiżjonijiet f'ishimhom jekk ma jkunux jistgħu jagħmlu dan. Standards oħra jiffukaw fuq is-saħħa personali u l-kura medika ta' dawn ir-residenti. Fl-istess waqt hemm gwida dwar l-ambjent fiżiku fid-dar u l-immaniġġjar tal-kwalità. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Standards għal Kura Soċjali spjegat li ngħatat importanza partikolari lit-taħriġ li jingħataw dawk li jaħdmu ma' persuni bil-kundizzjoni tad-dimensja. Meta konna qegħdin nagħmlu dawn l-istandards u niffurmawhom tajna wkoll importanza it-taħriġ li għandu jingħata lil ħaddiema li jkunu qegħdin jaqdu dmirhom man nies li jgħixu bid-dimensja u bekk inkunu qegħdin nassiguraw li kontinwament dawn qed ikollhom dak it-taħriġ kontinwu biex bekk ikollhom anke min qed għandu dit tip ta' kondizzjoni ikollhom l-aħjar kwalità tal-ħajja aħjar. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal li bħalissa f'pajjiżna hawn madwar 7,000 persuna bid-dimensja fuq livelli differenti. Għal kull persuna jkun hemm 3 jew 4 persuni oħra li b'xi mod jieħdu ħsiebhom u jispiċċaw huma wkoll affettwati psikoloġikament. Dawn l-standards ħankun qegħdin nollu issa is-servizz illi jingħataw il-dawk ir-residenti fid-djar tal-anzjani, rispettivament jekk hux tal-gvern, tal-Knisja u tal-privat, illi nollulhom il-livell ta' attenzjoni illi jingħataw u nassiguraw illi jingħataw ukoll il-protezzjoni kollha meħtieġa kemm legali, kemm infrastrutturali u anke ta' kura.